Tnidiet etiketta ta' kwalità tfulija. Inizjattiva li għandha lan li tagħti aktar viżibilità u għarfien lill proġetti tal-Kunsilli Lokali u għaqdiet li jiffukaw fuq il-benesseri ta' tfal. Din l-inizjattiva li nibtet minn riċerka tal-Kummissarju għat-tfal dwar spazji xierqa tfal tħeġġeġ lill-Kunsilli biex jixprunaw proposti konkreti fejn it-tfal ikunu fiċ-ċentru, inkluż fil-proċess tal-ippjanar. Spjegat li l-proġetti ser jiġu evalwati skont minn kriterji ewlenin, fosthom il-parteċipazzjoni ta' tfal, is-sigurtà, l-inklużjoni u l-promozzjoni tas-saħħa u jistgħu jingħataw rikonoxximent ta' bronz, fidda jew deheb. Tfal jisħu ħafna illi m'hemmx spazji miftuħa biżżejjed għat-tfal ta' ċertu età. U għandhom raġun. Jekk inti tmur pereżempju certain playgrounds, xtara siso, bandla, ma nafx iżjed affarijiet imma ta' tfal ta' ċertu età. Aħna rridu nġibu qudiem għajnejna li tfal huma up to the age of 18 għandha jsiru imbagħad adulti għamilha li 16. Allura inti tifla ta' 14 ħatmurlek ġo playground fejn m'hemmx aċċessibilità għalija, allura din joħolqu spazji illi mqar jagħmluhom pereżempju a corner fejn huma jistgħu jaqraw, jiddiskutu. Il-Ministru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon qal li din l-inizjattiva tagħmel parti mir-riviżjoni tal-Gvern li jkompli jsaħħaħ id-drittijiet u l-benesseri tat-tfal fil-komunità filwaqt li jinħoloq ambjent aktar inklusiv għall-familji. Is-Segretarju Parlamentari Alison Zarafa Civelli qalet li l-Kunsilli Lokali għandhom rwol ċentrali fil-komunitajiet u din l-inizjattiva tkompli ssaħħaħ id-dmietom biex it-tfal ikunu fil-qalba tad-deċiżjonijiet. Il-Kunsilli Lokali jistgħu japplikaw għal din it-tikketta permezz tas-sit tfal.gov.mt b'rikonoxximent validu għal 3 snin.